Nilgħukom lura r-roħna tiegħi fil-programm Sensilena. Jekk propju kif għamilna f'dawn l-aħħar ġimgħat, konna qed niffukaw fuq l-arkitettura kontemporanja f'pajjiżna, mod speċjali fejn tidħol il-bini tal-knejjes fis-seklu 20. Infatti illum hija hawnhekk ġewwa ħal tarxin u propju warajja nsibu l-knisja ddedikata lill-Kristu Xorxt, imma magħrufa iktar bħala dik tal-erwieħ kollha. Hija knisja li bdiet il-proġett beda dan il-proġett fis-sittinijiet propju fuq inizjattiva ta' Dun Giuseppe Teuma fejn ħareġ b'din l-idea sabiex il-kappella li kienet xkejkna fuq il-post titneħħa u minfloka tinbena knisja ikbar fuq stil modern fuq id-diżinji ta' Monsinjur Arkitett Valerio Vigorelli u propju dan il-proġett jingħata bidu fl-1964. Id-disinji li propona Vigorelli kienu disinji interessanti ħafna u propju nafu li ġew eżegwiti wkoll mill-perit Italo Ragnolo. Huma disinji fuq bażi moderna, huma disinji li ħadu ħafna fil-kuntest l-element tal-ġeografija tal-post, ħadu ħafna fil-kuntest l-element ta' fejn propju ġiet mibnija din il-knisja. Biżwit it-tempji neolitiċi ta' ħaltarxin. U allura nistgħu naraw kif id-diżinjatur u iktar tard anke blajnuna tal-arkitett wettqu din il-binja ispirata minn elementi storiċi u ġeografiċi, imma li bnew maqdes fuq element modern li huwa pjuttost uniku u interessanti f'kuntest lokali. Mid-disinji li saru fis-sittinijiet sabiex telat il-knisja li għan warajja, ittieħdu diversi snin. Infatti, il-binja ġiet ikkonsagrata fl-1987. Il-pjanti oriġinali jinkludu wkoll kampnar li baqa' qatt ma tela. Min jaf dan il-kampnar għax jidħol fis-seħħ. Imma issa nistedinkom titħlu ġewwa miegħi propju f'din il-binja sabiex naraw u napprezzaw anke l-arkitettura minn ġewwa. Minn barra mxejna għal ġewwa u propju daw l-elementi kurvelinjari mibnija fil-franka hekk propju jinħassu tajjeb ħafna hawnhekk fl-interjur ta' din l-opra arkitettonika. Infatti l-idea neolitika tal-ħajja wara l-mewt hija wkoll riflessa anke f'dan it-tempju, f'dan il-maqdes, propju l-idea tal-ġuf li ħaddan ir-ruħ. U li mbagħad din ir-ruħ tiġi liberata f'dan id-dawl sabiħ li jidħol mitwieq il-insibu propju fuq id-żona tal-presbiterju biex niftehmu aħjar id-żona tal-artal. Hekk propju din l-arkitettura kienet konformi ħafna mal-elementi ġodda li daħlu fis-sittinijiet mill-Konċilju Vatikan it-tnejn. L-elementi liturġiċi li tpoġġew fuq il-karta sabiex jarġaw jirrivigoraw u jagħtu ħajja lill-Knisja Kattolika propju f'dawk iż-żminijiet ta' wara l-gwerra. Dan il-moviment Malta nħassu koll. Inħass kemm fuq livell spiritwali u liturġiku, immanke fuq livell artistiku. Fejn saħħan sitra l-arkitettura li ġiet ispirata u mibnija dak iż-żmien propju tat sens lil dan it-tagħlim il-ġdid li kienet qed twassal il-Knisja Kattolika ta' dak iż-żmien.